Xogħlijiet fil-korsa ta' żwiemel fil-Marsa mistennija jitlestew il-ġimgħa d-dieħla biex jibda t-taħriġ u ftit ġranet wara propju fit-22 ta' Novembru ikompli uffiċjalment il-kampjonat tat-tiġrijiet li hu segwit minn mijiet kbar ta' dilettanti f'pajjiżna. Matul l-aħħar snin din il-korsa sarula diversi interventi varji u l-isportivi dejjem xtaqgħu li jkollhom korsa ġdida ta' kwalità u li tista' toffri aktar avvenimenti, professjonalità u kwalità b'serħan il-moħħ xieraq waqt li s-saħħa ta' żwiemel tibqa' tiġi mħarsa. Il-korsa li ġiet iddiżinjata mill-perit Malti Edwin Mintoff taħt il-gwida ta' Lars Sandstorm għandha tul ta' kilometru filwaqt li se taħdem blekk imsejħa Single Elevation li mhux biss toffri aktar veloċità u spettaklu għat-tiġrijiet iżda wkoll tipprovdi infrastruttura aktar sigura għaż-żwiemel. Akkumpanjat mit-tmexxija ta' Equestri Malta l-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima tenna li bit-tnedija ta' din il-korsa l-ġdida se tkun twettqet miżura oħra mill-manifest elettorali Malta flimkien. U saħaq ukoll li din il-ħidma qiexida ċara tal-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ l-infrastruttura sportiva f'pajjiżna, anke f'dixxiplini li għandhom komunità passjonata u rispettata bħal dik ta' żwiemel. Fl-aħħar xhur kellek ħidma għaddejja, ħidma li kienet għaddejja fil-ġimgħat sajfin li permezz tagħha rajna diversi upgrades fil-parti sportiva, ċewe il-korsa innifisha, u llum żorna propju l-aħħar preparamenti biex f'Novembru ikollok it-tkomplija ta' l-attivitajiet sportivi. Fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm l-installazzjoni ta' dawl ġdid fuq il-korsa ta' ġewwa li joffri alternattiva aħjar għal taħriġ li jsir fid-dlam, railing ġdid li jipprovdi s-sigurtà li hemm bżonn u tqejj ta' saffi differenti ta' ġebel u ramel b'daqs u tipi varjati. Fi żmien li ġej se jiġi installat apparat diġitali ġdid fosthom big screen, sistemi ta' lasers u monitors ġodda fost oħrajn.